Xjentisti mid-Dipartiment tal-Ġeoxjenza fih dan l-Università ta' Malta sabu skoperta mhux tas-soltu rib il-kosta ta' Marsa Scala. Dan hekk kif skoprew numru kbir ta' mniezel li huma wisgħin madwar 20 metru u twal 5 metri kull wieħed. Fil-fatt dawn jgħoddu madwar 1500 u dwarhom stħarriġna aktar mal-professur Aron Mikallef mid-Dipartiment tal-Ġeoxjenza. Immaġina għandek iż-żona kbira daqs nofs Sawdex, fond ta' 60 metru sa' 120 metru. Naraw dik iż-żona bej Marsa Scala sa' kważi Delimara. U hemmhekk sibna kważi 1700 mound, immaġinawha bħala għolja, jisek għandek 20 metru wiesa u 5 metri għoli. Il-professur spjega kif dawn l-imniezel qed jimtlew b'diversi speċi ta' qroll. U terġa' għanqas dak li rajna, hemm ħafna korall, hemm gorgonians u hemm ħafna tip ta' ħajja li ma stannejniex naħsibu f'dan it-tip ta' fond. Il-professur qal li jista' jagħti il-każ li dawn l-imnieżel sabu posthom hemm bil-mewġ għaliex snin ilu il-livell tal-baħar kien għadu aktar baxx. Hawnhekk staqsejnieh dwar l-istat ta' protezzjoni ta' din it-tip ta' sejba rari qrib il-Kosta Maltija. Kien ammont ta' ħajja li sibna li ħafna minnhom huwa protett minn liġijiet internazzjonali u naħseb li jkun il-każ li forsi anke aħna nipproteġu din iż-żona minn ħsara li se jkun hemm fil-futur.